Buonasera għal kulħadd, mus-soltu illi nidħol nitkellem wara telliqa permezz ta' video flok intella r-riżultati bista dokument hemm il-Grand Prix tal-Istati Uniti tal-Amerika, jirbaħ Max Verstappen fuq Lando Norris, Charles Leclerc, Sir Lewis Hamilton u Oscar Piastri. Wisqet nibża li wara din it-telliqa b'mod kważi uffiċjali nistgħu ngħidu li il-McLaren tilfu l-boxra. Ir-raġuni fejn qiegħed ngħid hekk jew Verstappen l-upgrade li kellhom minn Monza Singapore irnexxilhom jieħdu ir-ridni ta' sitwazzjoni jew inkella l-ammont kbir ta' żbalji li jagħmlu l-McLaren mill-waqfa tas-sajf law kważi kważi minkejja li t-tim ta' Zac Brown u Andrea Stella rebaħ il-kampjonat tal-kostrutturi jidher li fil-kampjonat tas-sewwieqa però daħlu lil Verstappen fil-kredu il-qofol ta' dawn l-iżbalji u dak il-ritratt li qegħdin taraw fl-isfond l-inċident li kien hemm fit-telqa sprint tal-bieraħ. Mhijiex sitwazzjoni feliċi hekk kif issa il-klassifika tas-sewwieqa qed taqra Piastri 346, Norris 332 u Verstappen 306. Id-distak minn madwar 100 punt niżel għal 40. Vera li bej Piastri u Norris għatem 20 ta' 12 punt, imma l-momentum jider illi jgħat favur Max u din hija sitwazzjoni illi qed tinkwieta skur lil ħafna supporters tal-McLaren. Nasal biex nazzarda ngħid illi vera id-distak bej Piastri u Norris huwa minimu, imma fid-dawl tal-fatt illi il-momentum jinsab favur Verstappen u fuq kollox il-fatt li issa ġejjin tlielaq fejn Verstappen nafu kemm imur tajjeb bħal Messiku u l-Brażil. Wisqet nibża li jekk il-tim tal-McLaren irid jirbaħ il-kampjonat tas-sewwieqa, irid kontra qalbi jieħu deċiżjonijiet ibsin jinsa l-Papaya Rules u jażel fuq min se jipponta biex jirbaħ il-kampjonat. Jekk hux Piastri jew Norris. Vera l-situazzjoni hija minima bejnietom, it-tnejn li huma matematikament għadhom biċ-ċans, imma jekk ma jirdux jirriskjaw xi repeat ta' 86 jew tal-2007 meta żewġ sewwieqa mill-istess tim kienu bil-ġlida l-kampjonat u spiċċa rebaħulhom it-tielet wieħed, hemm bżonn jittieħdu id-deċiżjonijiet jekk it-tim mhux ħajxaqleb favur Norris jew Piastri. Għax inkella ir-riskju huwa kbir qed jikber minn telliqa għal telliqa u l-biża li Verstappen jirbaħ il-5 titlu tista' ssir realtà jekk se nibqgħu bil-Papa Rules u jekk se nibqgħu bil-McLaren illi tipprova taħdem biż-żewġ karozzi. Il-lejl it-tajjeb, ħodu ħsieb u narakom għadha fid-disa għal programm Botta u Risposta.